Irridu nsaħħu lil Malta bħala destinazzjoni għaż-żgħażagħ. Fil-fatt bejn it-3 u l-5 ta' April li ġej se jinġib avveniment li se jattira ma' 6300 żagħżugħ, partikolarment mir-Renju Unit, festival ta' DJ Irlandiża Enimek. Ħabbar dan il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis il-ħamis filgħaxija waqt laqa mis-sensiela gvern li jisma'. Zammit Lewis sostna li grazzi anke r-riżultati miksuba sena wara l-oħra ninsabu f'pożizzjoni tajba ħafna biex nindirizzaw u ntejbu l-infrastruttura kif ukoll ċertu telqa sabiex ikollna titjib fil-kwalità ta' prodott offrut u jkun attirat turist ta' kwalità. Tul il-ħidma żmien li ġej trid tkompli wkoll issir enfasi bejn Novembru u Marzu sabiex is-settur turistiku jibqa' b'saħħtu anke f'dawn ix-xhur. Dan permezz ta' kalendarju ta' avvenimenti fix-xitwa kif ukoll permezz ta' inċentivi ma' kumpaniji tal-ajru biex jagħtu spazju ta' titjiriet f'dan il-perjodu. Dwar l-Air Malta saħaq li hemm sfida kbira, imma li bid-deċiżjonijiet meħtieġa se jinsabu s-soluzzjonijiet sabiex din tkun salvata. Tenna wkoll li s-settur tal-cruise liners sejjer tajjeb imma li għad fadal xisir. Dwar Għawdex qal li qed tkompli l-ħidma sabiex din tkun meqjusa bħala destinazzjoni turistika għal rasa. Dan permezz ta' inizjattivi u investimenti biex tispiċċa id-dipendenza fuq day trippers. Saħaq li s-suċċessi jinkisbu anke għal ħidma ta' diversi għaqdiet, bordijiet u tas-settur privat, entitajiet li magħhom il-gvern qiegħed u jrid ikompli jaħdem. Barra minn hekk żied jgħid li f'Jannar li ġej mistennija tibda konsultazzjoni pubblika dwar il-viżjoni turistika sas-sena 2030.